L-Anja tal-Poplu 2024 bi kliem ta' Mark Spiteri Lucas. Kompożizzjoni ta' Mark Spiteri Lucas. Il-kanzunetta Aziza. Kantanta Laura Bruno. Laura Bruno hija r-rebbieħa ta' 48 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu bis-stil ta' Aziza. Laura Bruno qalet li din hija kanzunetta li kienet anqilha ħafna emozzjonijiet kull darba li kienet kanta, anka waqt il-provi. Nista' ngħid li kif inżilt mill-palk wara li kantajt infqajt nibki, naħseb dak l-emozzjoni kollu li tħoss tul ir-rehearsals u tipprova żomm biex ma tinfaqax tibki fuq il-palk u mbagħad joħroġ kollox wara. Imma kif irbaħt ovvjament ferħ kbir, emozzjoni kbira, ma tistax tiddeskrivi dak il-mument as-saġġ. Bruno qalet li din hija silta personali ħafna li tiddeskrivi l-imħabba li gawdiet mingħand l-Aziza omma minn twelida sakemm din mietet. Id-diska Aziza fejn pratikament qed titkellem mill-esperjenza tiegħi mit-twelid sakemm sfortunatament ħallitna minn xi xtaddi il-memorji, x'sawret fija l-om u trobbija tal-om pratikament. Ir-rebbieħa ta' din is-sena spjegat li ħadmet viċin ħafna ta' Mark Spiteri Lucas, l-awtur u l-kompożitur ta' din il-kanzunetta. Kont ivviċinajt lil Mark Spiteri Lucas illi xtaqt li jiktibli diska għall-edizzjoni ta' din is-sena tal-Anja tal-Poplu u kien diġà beda jikteb xi lyrics fuq l-om. Ovvjament kif avviċinajtu jiena, peress li jiena tlift l-ommi 8 snin ilu, ħaseb illi din dawk il-lyrics kienu adattati ferm għalija u l-istajt ovvjament inwassal iktar messaġġ qawwi b'din id-diska Aziza u fil-fatt imbagħad kompla il-lyrics tad-diska wara li kellu l-ħsieb li qed jiktib għalija. Għal din ir-raġuni Bruno qalet li r-rebħa hija ddedikata lill-omma. Din ir-rebħa bla dubju dedikajta għall-ommi, id-diska kienet għalija, però dedikajta wkoll għall-familja tiegħi, għall-partner tiegħi li jissapportjani ħafna u għal sħabi kollha li jissapportjawni ħafna ġifieri. Ir-rebħa mhux id-diska, r-rebħa hija għal kulħadd. Kull min jissapportjani f'ħajti, però ovvjament my number one fan kienet il-mami allura għalija dedikata dejjem. Laura Bruno rebħet ukoll l-unur Enzo Guzman għall-aħjar interpretazzjoni. Xbek ingħatat 3 trofej, trofew għall-ewwel post, trofew għall-aħjar interpretazzjoni, kif ukoll trofew li se tkun qed tgawdi għal sena waħda, sakemm dan jingħata lir-rebbieħ tas-sena d-dieħla. Il-kanzunetta Namra kantata minn Florence Aquilina bi kliem u mużika tagħha ikklassifikat fit-tieni post. Florence Aquilina rebħet ukoll il-premju għall-aħjar kantawtur. Fit-tielet posti klassifikat il-kanzunetta Fis-Sidni minn Dario Bezzina bi kliem u mużika tal-istess Dario Bezzina.